Borċinadur kien hemm ta' Angelik. Ta' Angelik, all right. That was dika eżaminajtu l-każ, eżaminajtu sew. L-ewwel ma informawni kienet l-Arċisqof talabni biex imur neżamina statwa tal-Madonna li kienet qed inżammet fis-sagristija tal-Knisja ta' Birżebbuġa mill-Arċipriet, jisu jikkonfiska biex iżomm għandu, u mort neżamina hemmhekk. Wara li eżaminajt hemmhekk, my opinion kienet li nieħdu DNA swabs kemm ta' Angelik kif ukoll tat-tifel tiegħu għax teoretikament l-ewwel mara it-tifel li ara taħroġ ħirġa d-dem. U fil-fatt għalulu li satwa eventwalment tieħdet imbagħad il-kurja. Ġiet il-ġurnata meta ħadna il-swabs lit-tifel u l-Angelik, it-tifel ħadni l-swab. All right, ma kienx problema. Angelik beda jgħidilna lele għax ma li daħalli xi swab fħalqi. Għax di swab kull mil biċċa sikka żejra b'daqsxejn tajjara, kemm tmislu saqaf ta' ħalqu. Sowa, biex tieħu ftit ċelluli ħalli tkun tista' tara id-DNA tiegħu. Assolutament għall-ewwel marit assolutament b'xejn li noħdulu swab. U mbagħad fl-aħħar xin aċċetta. Mir-riżultati, riżulta li d-dem li kien hemm fuq il-Madonna kien id-dem ta' Angelik, mhux tat-tifel. Ġifieri kienet ħadma fil-verità. Issa, da baqa' xorta jgħid imbagħad, by the way, il-Knisja mbagħad issiġillat din istatwa ġo kaxxa tal-ħġiġ. Sewa. U kienet obbligata tagħtilu lura l-istatwa kienet tiegħu ta' Angelik. U tagħtilu lura. Kif tagħtilu lura? Dana beda jgħid li l-istatwa ma tix toħroġ iżjed demm issa qiegħda magħluqa fil-kaxxa. Imma qed toħroġ iż-żejt minn ġo fiha u l-ħall. Iż-żejt u l-melħ. U konna nsibuha mdawra bil-melħ, mad-dawra b'ħafna żejt. Xi neżaminajt imbagħad iż-żejt li l-Knisja bagħt li l-kampjun taż-żejt biex neżaminha. Sibt li dak iż-żejt qasbis tgħid kien extra virgin oil, imma kien sunflower oil. So, at one stage, mbagħad qalet li l-istatwa dejqet magħluqa f'kaxxa u kisret l-istatwa kisret il-kaxxa minn ġewwa l-barra. Taħseb li il-bniedem ma kienx mentalment stabbli ġifieri da, jew kien xi ħadd li kien jipprova jagħmel flus. My opinion kien qed jagħmel ħafna flus. Kien kollha l-opinjoni. My opinion iva. My opinion. U kien hemm xi wħud madwaru li kienu qed jgħinuh biex jagħmel hekk. Għax bdew iġibu anke tours minn barra biex jiraw l-istatwa. At one stage kien qal li l-istatwa splodita u kisret ħġiġ minn ġewwa l-barra. Jien eżaminajta u rajt daqqiet fuq il-ħġiġ u fuq il-ħadid, is-sapport tal-frame li kienu minn barra l-ġewwa, jiġifieri daqqiet saru minn barra biex jkissru l-ħġiġ għal-ġewwa. U l-ħġiġ kien fuq ġewwa, mhux fuq barra tal-kaxxa. Kienu ħobbok ħafna naħseb jien Angelik. Kont spjegajt da kollu darba minnhom f'każ ta' Xarabank biex ngħid hekk għax kien Peppi kien għajjat li diversi drabi fuq dan il-każ. U minkejja dan kollu ġifieri kien jibqa' jsostni li inti giddieb essenzjalment. Kien jibqa' jsostni eventwali. Jew li ma tafx intagħmel. Il-Knisja eventwalment waqfitu għal kollox hemm mbagħad, assolutament. Ma permettitlux iktar li jagħmel dawn l-affarijiet. Daqshekk no. Imma il-Knisja tista' twaqfek milli tagħmel l-affarijiet jew tista' tgħid isma' jiena ħa nagħmel l-affarijiet dawn l-affarijiet imma mhux taħt l-ospizju tal-Knisja Kattolika. Kien beda jmur jgħid li qed kellmu l-Madonna u li qed imur Borċinadur. Ma kienx hemm l-istatwa ta' Borċinadur, l-istatwa mbagħad kulħadd qisu nżejha, imma kien qed jaraw l-ostja għaddejja fl-arja u hekk. There are people who comment, I mean, let's put it this way. David Copperfield sparixxa l-istatwa tal-libertà. Tal-libertà. So, how? Jew nkella sparixxa il-Great China Wall. How? Mhux għax ikun sparixxa hemmhekk għadu by sleight of hand. I mean, it's well known. Imma li qed nistaqsif ma huwa
l-isqof li mjett għandu, jew il-kurja li mjett għanda biex li ġad bħal Anġelik tajdlu daw l-affarijiet tiqaf tagħmilhom. Li għamlet il-Knisja sabinna fien li waqfet li l-kleru jiġi involut iżjed f'dawn f'din il-burraxka kollha. U allura without mingħajr ma l-kleru seta' jattendi, the whole thing died down. U fil-fatt issa kulħadd nesa x'qed jiġri. Mela tlaqna?